Wara li kienu ppreżentati l fuq minn 44,000 firma ta' persuni jitolbu referendum abrogattiv biex tinqata' l-kaċċa fir-rebbija, it-13 il-għaqda fil-koalizzjoni li twaffqet għal dan il-għan qalu li r-referendum mhuwiex iffirmat biex titwaqqaf il-kaċċa kompletament. F'konferenza tal-aħbarijiet qalu li jridu biss li l-kaċċa tieqaf fl-istaġun tar-rebbija. Saħqu li dan iriduh minħabba l-fatt li f'dan il-perjodu huma diversi l-għasafar protetti mill-liġi li jpassu minn fuq il-Gżejjer Maltin. Semmew id-diversi każi fejn tajr protett kienu fil-mira tal-kaċċaturi u sostnew li dan sar għad-detriment tal-għasafar tal-poplu u tal-reputazzjoni ta' pajjiżna. Meta kienu qegħdin jikkummentaw dwar in-numru ta' firem miġbura, intqal li dawn huma xhieda ċara li l-Maltin iridu jgawdu l-għasafar u jkollhom aktar aċċess għall-ambjent. Il-proċedura skont il-liġi tajt li l-Kummissjoni Elettorali għandha tivverifika l-firem u bekk jibda l-proċess li jwassal għal referendum abrogattiv. Intant bħalissa qegħdin jinġabru l-firem mill-laqdiet tal-kaċċaturi sabiex iħeġġu deputati parlamentari jagħmlu emenda fil-liġi li tagħmel impossibbli li jsir referendum dwar id-drittijiet tal-minoranzi.